ir ta' 60 sena minn Birzab Buġia fil prejklu tal-mewt wara li waqa' sarat li kintila biex jagħmel fuq bastiment li insaf xatt il-mollijiet il-Marsa. L-inċident seħal ħabta ta' 8 ta' dalodu. Fil-post is sejjaħ mediku u ambulanza li ħadet li ir-ranġel l-Isptar Mater Dei kura meħtieġa fejnġi ċertifikat li sofra ġie seri. Il-Maġistrat tal l-assa Gabriella Vella ġiet informata bil kasu u ħatret inkjesta. l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u tal-awtorita tas u-sigurta.